Żvelati aktar minuti ta' tħażiż b'rabta ma' xiri ta' mijiet ta' miljuni ta' euro f'żejt. Il-Gazzetta Malta Today ippubblikat din l-evidenza ġdida li tikkonferma l-mod li bih kienu jittieħdu d-deċiżjonijiet dwar iż-żejt mill-Ena Malta taħt it-tmexxija tal-eks Ministru Ostingat. 7 snin ta' deċiżjonijiet dwar miljuni ta' euro f'żejt ittieħdu mingħajr ma kienu iddokumentati. Fil-fatt l-Awditur Ġenerali stess tqar tul waħda mis-sessjonijiet tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li l-minuti tal-laqat kienu l-ar li qatra kemm ilu fil-kariga ta' awditur. Propju sa qabel Jannar tal-2011 id-deċiżjonijiet ta' biljuni ta' euro f'xiri ta' żejt kienu jittieħdu mingħajr l-ebda regoli stabbiliti. Dan kif pajjiżna ma kellu l-ebda policy għax-xiri ta' żejt u għalhekk m'għandu l-ebda idea ta' kif kienet topera l-Ena Malta f'dan il-qasam. Minħabba dan in-nuqqas ta' dokumentazzjoni xierqa ma jistax ikun assigurati li d-deċiżjonijiet fix-xiri taż-żejt ittieħdu b'integrità. Mill-laqgħat tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi ħareġ ukoll l-aħħar dokumenti bis-serjetà li ttieħdu kienu fl-aħħar tal-2003 u reġgħu bdew jittieħdu b'serjetà wara l-2011. Fil-fatt mill-2004 jiġifieri l-istess żmien meta ma kinux jittieħdu minuti diċenti, il-kumpanija trafigura li George Farrugia huwa r-rappreżentant tagħha rebħet kuntratt minkejja li lanqas biss kienet tefet l-offerta. George Farrugia l-istess persuna li fi frar li għadda ingħata maħfra presidenzjali dwar dan il-każ. Sa dan it-tant waqt waħda mis-sessjonijiet tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi tal-ġimgħa li għaddiet kien żvelat ukoll li f'temp ta' sentejn fl-2008 u l-2009 il-kumpanija Tozza rebħet 9 minn 11 il-kuntratti li tat l-Ena Malta għax-xiri taż-żejt. L-Awditur Ġenerali konferma li Tozza rebħet dawn il-kuntratti anke meta ma kellix l-aħjar offerta. Tozza hija l-kumpanija implikata fl-iskandlu taż-żejt ta' qabel 2008 u li l-aġent Malti tagħha huwa l-istess George Farrugia. L-Awditur Ġenerali indika li 4 minn dawn id-9 kuntratti li rebħu Tozza f'dawn is-sentejn ingħataw lil din il-kumpanija minkejja li ma kellix l-aħjar offerta. Dawn il-kuntratti ingħataw fi żmien meta l-minuti ħadu forma ta' tħażis u tpinġijiet u għalhekk l-Awditur Ġenerali jgħid li ma setax jivverifika kif ittieħdu dawn id-deċiżjonijiet.